It-trak ta' Salvumeli rinomat mal-meetings indirizzati mill-Perit Mintoff 20 ta' snin ilu se jkun l-attrazzjoni ewlenija waqt il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista li se ssir nhar il-ħadd li ġej fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Tkellimna ma' Carmelo Meli, it-tifel ta' Salvumeli, li qalinna xi xprunaħ sabiex jesebixxi dan it-trak li ilu f'pajjiżna mill-1962 u issa ġie rrestawrat fil-glorja tiegħu. Iddeċidejt li peress se ssir l-attività ta' ġbir ta' fondi, qed mela issa nkellimhom għalhekk ikun iridu. Ntallaw ħanamluh għall-wirja tan-nies u nfakru l-istorja tal-periodu minn Mintoff kif kien joħroġ fl-ewwel ta' Mejju. Ma' One News Meli rrakkonta episodju personali mal-Perit Mintoff. Fis-saqaf tal-gabina kelli toqba u kien ikollu offa, kien ikollu xi termożej xi naqra kafè, it-tab li darbtej fuq ma' saqaf tal-gabina u nawullu kappa tal-kafè. Ġifieri jien ma' Mintoff kelli relazzjonijiet tajba ħafna. Tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mekej dwar l-attrazzjonijiet li se jkun hemm f'din il-maratona. Attrazzjoni għal min jiftakar il-periodu minn Mintoff li kien jindirizza dimostrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju, dimostrazzjonijiet oħra, trakk illi għadu kif ġie restawrat u m'għandix dubju li ħajkun attrazzjoni għal kulħadd, anka għal persuni li forsi ma jiftakrux da' żminijiet. Tul din il-maratona se jkun hemm ukoll villaġġ tal-Miliet bikel xorb u oġġetti artiġjanali, għanijiet tal-Miliet mill-banda tal-Partit Laburista u korta tfal, kif ukoll mingħand ta' kantanti, bands u DJs differenti. Dan fil-waqt li tmexxija tal-Partit u d-Deputati Laburisti se jirċivu telefonati u donazzjonijiet tan-nies. Jien nieħu l-okkażjoni nagħmel appell. Il-Partit Laburista għandu bżonn l-għajnuna tiegħek. Għandu bżonn l-għajnuna tiegħek sabiex jinvesti mhux biss fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista wkoll, jinvesti wkoll anke fil-każini ġewwa l-lokalitajiet u l-komunitajiet tagħna.